Manager responsabbli għat-tħul tal-finanzi fl-Enemalta ġie sospiż brabta mal-każ fejn mijiet ta' files instabu moħbija ftit tal-ġimgħat ilu. 665 file kollha moħbija f'kamra u kull wieħed huwa dwar każ maqbud ta' serq bejn l-2006 u l-2011. L-ammont ta' serq f'dawn il-każi laħħaq iż-2 miljun euro. Dan huwa l-ewwel uffiċjali li ġie sospiż fost l-ogħla uffiċjali ta' din il-kumpanija. L-uffiċjal ammetta li huwa kien ħeba 20 ta' files ta' konsumaturi li kellhom id-dejn mal-Enemalta. Fl-2006 kien hemm avviż legali li jgħid li wara li kien jinqabad xi ħadd jisraq l-elettriku kien jinfetaħ każ u eventwalment tkun l-Enemalta stess li tiġbor flusa. Iżda fir-realtà f'mijiet ta' każi baqa' ma sar xejn hekk kif il-files bdew jinħbew u baqgħu jinġemgħu sa 665 file. Files inħolqu taħt l-amministrazzjoni preċedenti fi żmien meta l-Enemalta bdiet tinduna li kien nstab mezz kif il-meters tad-dawl l-antiki jiġu mbabsa.